Il-Fondazzjoni Richmond li toffri servizzi marbuta mas-saħħa mentali laqad b'mod pożittiv l-istrateġija s-saħħa mentali li nieda l-Gvern għas-snin 2020-2030. F'kummenti ma' News il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Stefania De Mexant qalet li qed ħares il quddiem biex din l-istrateġija tkompli tgħin iżjed persuni li jbatu minn problemi ta' saħħa mentali biex jingħataw it-trattament fil-komunità. Aħna kuntenti li kkontribwixxejna biex din l-istrateġija ġiet żviluppata u qegħdin inħarsu b'ħafna entużjażmu biex naraw li din tibda tiġi implementata. Qegħdin nofru wkoll għajnuna tagħna f'dan ir-rigward. Għaliex nafu li hemm ħafna nies illi għandhom bżonn is-servizzi li hemm elenkati f'din l-istrateġija, speċjalment dawk fil-komunità, u la darba dawn jiġu implementati il-ħajja tagħhom ħatkun ta' kwalità ħafna ħjar. Waqt żjara li l-President ta' Malta George Vella u marżu s-Sinjura Vella għamlu fil-bini tal-Fondazzjoni, bosta ħaddiema spjegaw is-servizzi li toffri fosthom appoġġ fil-komunità, appoġġ psikoloġiku, numru ta' akkomodazzjonijiet u servizz għat-tfal li għandhom problemi ta' saħħa mentali. Il-President Vella qal li għalkemm il-mentalità tan-nies qed tinbidel jeħtieġ li jkompli jinħoloq għarfien. Fl-isfond ta' tnedija tal-istrateġija l-President ħabbar it-tnedija ta' kampanja ta' għarfien dwar is-saħħa mentali flimkien mal-assoċjazzjonijiet u laqdiet Maltin li jaħdmu fil-qasam. Mill-ewwel ġranet li dħalt fl-uffiċċju kelli kuntatt mal-Kummissarju ta' Saħħa Mentali, Dr. John Kakija, għaliex anke fil-diskors tiegħi għamilt aċċenn li nixtieq li ninvolvi ruħi kemm jista' jkun fuq dil-promozzjoni tal-awareness ta' il-problemi tas saħħa mentali. Ja settur tas saħħa li ħafna drabi żamm il-pazjenti milli they come forward. U wast qal li jirrikonoxxi l-isforzi li diġà saru, iżda qal li kull imbuttatura hija importanti sabiex iżjed nies jersqu għall-għajnuna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.